L-ammont ta' nies li jħossuhom weħidhom naqas, iżda n-numru ta' nies li jħossu s-solitudni severa ogħla, partikolarment fost dawk taħt il-21 sena. Dawn ir-riżultati ġew ppubblikati fit-tielet studju li sar dwar is-solitudni u kien ippubblikat mill-professur Andrew Azzopardi. 700 persuna tal-fuq minn 11-il sena pparteċipaw f'dan l-istudju. L-ewwel rapport dwar is-solitudni kien sar fl-2019 u t-tieni wieħed kien sar fl-2022. Permezz skala li rikonoxxuta fuq livell internazzjonali, il-parteċipanti wieġbu mistoqsijiet dwar is-solitudni emozjonali kif ukoll dwar is-solitudni soċjali. Fir-riżultati dwar is-solitudni emozjonali, der kif 51.1% esperjenzaw forma ta' solitudni, fil-waqt li 48.9% sostnew li ma jħossuhomx waħedhom. B'mod partikolari ħareġ kif persuni ta' bejn 11-il sena u 20 sena jesperjenzaw l-aktar solitudni emozjonali, possibilment minħabba l-isfidi li jaffaċċjaw bħala adolescenti. Dawk tal-fuq minn 71 sena jesperjenzaw livelli ogħla ta' solitudni minħabba t-telf ta' persuni li żjed viċin tagħhom. Dawk bejn il-41 u l-50 sena jesperjenzaw l-inqas solitudni, possibilment minħabba relazzjonijiet emozjonali b'saħħithom. Fir-riżultati dwar is-solitudni soċjali, der li l-livelli ta' solitudni soċjali mhumiex għolja, iżda semma kif ħadd m'għandu jinjora l-persentaġġ żgħir ta' dawk li jesperjenzaw livelli ta' solitudni għolja, jekk kif jista' jkun hemm implikazzjonijiet fuq is-saħħa mentali tagħhom. L-istudju juru wkoll li hemm bżonn strateġiji preventivi biex ikun hemm inqas riski fil-futur.